Id-deċiżjoni dwar il-ħatra tal-mara tal-Ministru Konrad Mizzi bħala konsulent speċjali tal-Malta Enterprise għall-Asja ittieħdet direttament miċ-Chairman tal-Malta Enterprise Mario Vella. Dan skont il-Ministru tal-Ekonomija, l-Investiment u n-Negozji żgħar Chris Cardona li kienet iwieġeb mistoqsijiet li għamilnielu dwar il-ħatra ta' Sai Mizzi Liang. Deċiżjoni ma ħadha Ministru int il-bord ma ħad. Deċiżjoni ovvjament id-deċiżjoni jkun ħada min qed imexxi l-Malta Enterprise illi iħoss li jkollna hemm bżonn dak ir-rwol partikolari għal dawk il-pajjiżi partikolari. Nerġa' ngħidlek li din mhix deċiżjoni li ttieħdet issa biss, però hija prattika li saret fil-passat. Ġifieri Mario Vella deċiżjoni ħada? Sintendi, ġifieri jekk iċ-chairperson tal-Malta Enterprise huwa Mario Vella naħseb illi hija mistoqsija li qed tweġibha inti stess. Ir-riżulta li numru ta' diretturi tal-Malta Enterprise qalu lit-Times of Malta fl-aħħar sigħat li Mario Vella qatt ma ressaq l-ingaġġ tal-mara tal-Ministru Konrad Mizzi għad-diskussjoni quddiem il-bord. Da minkejja li normalment ħatriet bħal dawn ikunu diskussi u deċiżi mill-bord. Direttur ieħor qal l-istess ġurnal li sar jaf bil-ħatra mit-Times stess. Meta wieġeb il-mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon, il-Ministru Chris Cardona insista li għall-kariga tagħha bħala envoy ma kienx hemm bżonn toħroġ sejħa pubblika. Inti kontet li ma konx taf li din ġiet impjegata mal-Malta Enterprise, però min-naħa l-oħra l-membri tal-bord qalu li laqqas huma kienu jafu. Xi spjegazzjoni tagħti għal dan? Naħseb l-ispjegazzjoni jiena tat il-bieraħ permezz tal-press release li ħarġet il-Malta Enterprise Test fejn spjegat li kariga tagħha bħala envoy ma kienx hemm bżonn li jkun hemm public call li hija xi ħaġa li ġrat anka bil-Malta Enterprise Test fil-passat u naħseb illi l-istorja llum hija magħluqa. Fil-jiem li għaddew il-Ministru Chris Cardona li taħtu taqa' responsabilità tal-Malta Enterprise kien qal li ma kellux idea dwar kif il-mara tal-Ministru Mizzi kienet impjegata mill-Malta Enterprise. Min-naħa l-oħra skont il-Ministru Mizzi nnifsu martu kienet avviċinata għal kariga min nies tal-Malta Enterprise stess li jista' jfisser iċ-Chairman innifsu Mario Vella. Mizzi kien iddikjara li martu ma setax titlef impjieg bħal dan li ddeskrivih bħala wieħed simili għal ambaxxatur waqt li qal li huwa m'għamel l-ebda pressjoni fuq ħadd iżda ddiskuta l-impjieg mal-mara. Min-naħa tal-Malta Enterprise fi-stqarrija kien konfermat li din ġiet impjegata mingħajr sejħa pubblika iżda ma ntqalx kienux konsidrati nies oħrajn u kemm din qed taqla. Li hu żgur hu li l-pakkett finanzjarju illi jingħatat mill-Malta Enterprise huwa ta' eluf kbar ta' euro. Il-ħatra tal-mara tal-Ministru Mizzi tkompli mal-kullana ta' ħatriet li saru fl-aħħar 6 xhur mill-Gvern ġdid Laburista. Ħatriet li waslu għal kritika qawwija għax imorru lil hinn mill-prinċipju tal-meritokrazija li tant tkellem dwaru l-Prim Ministru Muscat qabel l-aħħar elezzjoni.